Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. L-lum sejrin namlu tifkira San Franġisk de Sales li kien isqof u dottur tal-Knisja. Dan San Franġisk twieled ġewwa Savoja fl-1567, ġie ordnat saċerdot u ħadem ħafna għat-tiġdid tal-fidi Kattolika f'Artwelidu. Imbagħad wara nħatar isqof ta' Ġenevra u mexa tassew bħala ir-raj tajjeb sewa l-kleru u sewa l-fidili li kien jieħu ħsieb. U dan bil-kidba u bil-ħidmiet tiegħu kien ta' eżempju mill-aqwa għal kulħadd. Flimkien ma' Santa Giovanna de Chantal waqqaf l-ordni tas-sorijiet tal-Viżitazzjoni. Mit fl-Lyon fil-28 ta' Diċembru 1622. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa, nagħmlu eżami tal-kuxjenza u nitolbu maħfra sinċira lill-Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil, bil-ħallej dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti li titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena, nitolbu. Dil-Quddisja b'suffraġġju tal-Mejta Carmen Mallija. O Alla inti rid li l-isqof San Franġisku de Sales isir kollox għal kulħadd għas-salvazzjoni tal-irbieħ. Fil-ħinna tiegħek għatina li nitalmu mill-eżempju tiegħu biex fis-servizz tagħna lil ħutna l-bnedmin dejjem nuru magħhom il-ħlewwa ta' imħabtek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien, it-tribujiet kollha ta' Iżrael ġew għand David f'Hebron u qalulu: Arana, għadmek u laħmek aħna. Fl-imoddi meta Sawl kien sultan fuqna, kont int li kont toħroġ lill-Iżrael għall-gwerra u tġibhom lura. U l-mulej qallek: int għattira l-poplu tiegħi u tkun prinċept fuq Iżrael. U x-xuħ kollha ta' Iżrael ġew għand is-sultan f'Hebron u s-sultan David għamel patt magħhom f'Hebron quddiem il-mulej u lil David dilkuh sultan fuq Iżrael. 30 sena kellu David meta sar sultan u dam is-sultan 40 sena, 7 snin u 6 xhur fuq Ġuda f'Hebron u 33 sena f'Ġerusalem fuq Iżrael kollu u fuq Ġuda. Is-sultan mar bin-nies tiegħu Ġerusalem kontra l-Ġebużin li kienu jagħmlu fil-pajjiż u qalu lil David: ma tidħolx hawn, biżżejjed l-omja u t-sopop biex ikeċċuk. Fi kliem ieħor, David ma jidħolx, imma David ħaf idejh fuq il-fortizza ta' Sion li hi l-belt ta' David. U David baqa' dejjem jissaħħaħ u l-mulej Alla tal-eżerċiti kien dejjem miegħu. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla.
għas-san responsorjali nwieġbu miegħu ikunu l-fedeltà u t-tieba tiegħi ngħidu. Miegħi ikunu l-fedeltà u t-tieba tiegħi. Dert fl-modi li l-ħbiebek u għettilhom. Jien għedt il-kuruna fuq ras wieħed qalbieni. Ħtart żagħżugħ u għollejtu fuq il-poplu inwieġbu. Miegħu ikunu l-fedeltà u t-tieba tiegħi. Sibt lil David għaddej tiegħi, biż-żejt imqaddes tiegħi dliktu. Tkun idi dejjem miegħu u nsaħħu wkoll bidrieħu. Ngħidu, miegħu ikunu l-fedeltà u t-tieba tiegħi. Miegħu ikunu l-fedeltà u t-tieba tiegħi. Bismi tissaħħaħ il-qawwa tiegħu. Is-seta ta' jdejh nifrax fuq il-baħar, fuq ix-xmajjar taħkem il-leminija tiegħu. Ngħidu, miegħu ikunu l-fedeltà u t-tieba tiegħi. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. Alleluja. Is-Salvatur tagħna Kristu Ġesu eret il-mewt u dawwa lil ħajja bla tmiem permezz tal-Evanġelju. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien il-kittieba li kienu niżlu minn Ġerusalemm bdew jgħidu dan Ġesu għandu fih lil Beelzebub u wkoll dan bis-saħħa tal-prinċep tax-xjaten qiegħed ikeċċihom ix-xjaten. Ġesu sejħilhom lejh u beda jkellimhom bil-paraboli. Kif jista' xitan ikeċċi x-xitan? Jekk saltna maqsuma fiha nfisha, dik is-saltna ma tistax iżżomm wieqfa. U jekk familja tinqasam fiha nfisha, dik il-familja ma tistax iżżomm wieqfa. Li kieku mela x-xitan qam kontra tiegħu innifsu u infiret, ma kienx jista' jżomm sħiħ, imma iku wasal fit-tmiem. Ħadd ma jista' jidħol fid-dar ta' wieħed qawwi u jaħtaflu ġidu jekk qabel ma jkunx rabat lil dak il-qawwi. Imbagħad id-dar jaħtafilu żgur. Tassew ngħidilkom, kollox inħaffrilkom lil uliet il-bniedem, idnu biet u idda kollu li jidgħu. Imma min jieqaf lill-Ispiritu Santu ma jkollu qatt maħfra. Jibqa' ħati għal dejjem. Għax kienu qalu għandu fih spiritu ħażin. Il-kelma tal-mulej. Nagħmlu ħsieb qasir tal-Vanġelu. Mela lil Ġesu li ben il-għażiż ta' Alla għamlulu diversi akkużi u fosthom li għandu fih xitan, kif għadna kif rajna. Issa f'din is-silta u dak li kien qed jagħmel, Ġesu kien qiegħed jagħmlu bil-ħasbu li qed jagħmlu bil-qawwa tax-xitan. Kultant laqqas temmen meta taqra dan l-kliem fuq liben Alla. Imma Ġesu jieħu din l-okkażjoni ta' mibeda lejh biex isejjaħ lix-xitan, raġel f'saħħtu. Imma fl-istess ħin Ġesu wera li kien aktar f'saħħtu mix-xitan għaliex għax rabtu u għelbu. U allura din kienet it-tifsira tal-missjoni kollha ta' Ġesu fuq din l-art. Alla sar bniedem biex iżarma dak li bena ħażin ix-xitan. U l-għażla li aħna għandna eżis bħala insara
Irridu noqogħdu attenti biex nintrabtu aktar ma' Ġesu u ninħallu minn max-xitan li huwa missier il-gidba u ħlief gwaj u firda ma jridx. Allura x'nitolbuh lil Mulej Ġesu? Ngħidulu Mulej Ġesu, żommna qrib tiegħek u tħallina qatt nitbedu minnek. Bil-wieqfa. Ħuti eżis, konvinti li l-Knisja u d-dinja huma mmexxija mill-Ispiritu Santu, nitolbu lil Alla l-missier ta' kull tieba biex jiftħilna qalbna għall-Ispiritu Qaddis tiegħu li bla jissawab fina, għalhekk ngħidu flimkien, sawab fina Mulej l-Ispiritu Qaddis tiegħek. Fina Mulej l-Ispiritu Qaddis tiegħek. Sabiex inħobbu dejjem iżjed lil Kristu preżenti fil-Knisja u fid-dinja nitolbu, sawwab fina Mulej l-Ispiritu Qaddis tiegħek. Sabiex nikkollaboraw ma' dawk li jmexxuna fil-bini ta' dinja aħjar nitolbu. Mulej l-Ispiritu Qaddis. Sabiex narfu naraw il-wiċċ ta' Kristu fil-wiċċ ta' kull bniedem li qed ibati nitolbu. Fina Mulej. Sabiex niċċelebraw bil-fidi il-misteru tal-mewt u tal-qawmin ta' Ġesu, aħna u nistennew jerġa' jiġi fil-glorja nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu t-talba personali tagħna. O Alla, li fil-milja ta' żminijiet battinna lill-ibnek sabiex jifdina, għatina nitolbuk il-milja tal-Ispiritu Santu biex nannu bla qiegħda il-ħnina kbira tiegħek, inti li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana Mulej Alla tagħna, li wniedma qudiemek u għamel ikun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mra-meħżoliti bid-dmuk tiegħi nofrulek. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-missier li jista' kollox. Se nofrulek Mulej is-sagrifiċċju tas-salvazzjoni tagħna. Nitolbuk biex bis-saħħa tiegħu tkebbes qlubna b'dak in-nar tal-Ispiritu Santu li bih ħeġġiġt b'mod tal-għaġeb il-qalb ħelwa ta' San Franġisk de Sales bi Kristu Sidna. Il-Mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżgħu ħajr lil Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb podaġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll kien roddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ il-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Franġisk de Sales,
int qawwejta bl-eżempji tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-erf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġlu u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla għeda Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola ta' smewit, mbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-ola ta' smewit. Infaħruk Missir Qaddis għal-kobor tiegħek għall-erf u l-imħabba li bijom inti għamilt kollox. Tlaqt il-bnidem xbija tiegħek fdajtlu fidejh id-dinja kollha biex jieħu ħsieba, ħalli jaqdi lilek waħdek ħalleq tiegħu u jisaltan fuq il-lejak kollha. U meta ma qatx ar-rida tiegħek u tilef il-ħbiberija miegħek, inti ma tlaqtux fil-jasar tal-mewt, imma ħennejt u waqaft ma' kulħadd biex kull min ifittxek isibek. Kemm il-darba minn rajk dħalt f'patt mal-bnedmin u bil-profeti rawimthom jistennew is-salvazzjoni. U int Missir Qaddisek ħabbejt d-dinja li meta waslet il-milja ta' żminijiet battinna l-ibnek il-waħdini Salvatur tagħna li sar bnidem l-Ispiritu Santu, twilet minn Marja Verġni, għadda ħajtu fostna u kien bħanna f'kollox minn barra fid-dnub. U wassal b'xarat tajba tas-salvazzjoni lill-imsejknin, il-fidwa lill-imjasrin, il-ferħ lill-imniktin. Biex itemm il-ħsieb ta' imħabtek tal-ilu nifsu għal-mewt u bil-qawmin tiegħu mill-imwiet qeret il-mewt u ġedet il-ħajja. U biex aħna ngħixu mhux aktar għalina nfusna imma għalih li miet birxox ta' għalina, minn għandek missier fuq dawk li jemnu bad bħala l-aqwa doll l-Ispiritu Santu biex itemm fid-dinja l-ħidma tiegħu u jagħti l-milja tal-qdusija. Nitolbu għalhekk Mulej li l-istess Spiritu Santu joġbu jqaddes daw l-offerti biex isiru il-ġisem bid-dem ta' Sidna Ġesu Kristu għaċ-ċelebrazzjoni ta' dan il-misteru kbir li joħallilna bħala patt tal-dejjem. Kif waslet is-sija li jkun imsebbaħ minnek Missir Qaddis u li kien ħab lil tiegħu li kienu fid-dinja ħabbhom għall-aħħar u huma jieklu ħajl ħobs, birek, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Ekku kol ħal kalċi bl-imbit raddi l-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu biex xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbu u nadurak. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek Mulej. Għalek Mulej aħna u niċċelebraw t-tifkira tal-fidwa tagħna. Niftakru fil-mewt ta' Kristu fl-inżul tiegħu fl-imwiet. Nistqarru l-qawmin tiegħu għal-ħajja u tlof fil-emen tiegħek. U aħna nistennew jiġi fil-glorja. Nofrulek il-ġisem u d-dem tiegħu, is-sakrifiċċju li joġob lilek u li jiswa s-salvazzjoni tad-dinja kollha. Ħares Mulej lejn il-vittma
li inti nnifsek ħejjejt tal-Knisja tiegħek. Għamel fit-tiba tiegħek li daw koll li jieħdu sehem minn dan il-ħobs u minn dan il-kalċi. L-Ispirtu Santu jaqqadhom f'ġisem wieħed u jsiru vittma ħajja fi Kristu għat-tifħir tal-glorja tiegħek. Ftakar mela mulej f'daw koll li għalihom qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet kollha tad-dinja, il-Ministri tiegħek kollha, dawk li qegħdin jagħmlu offerta u dawk li jaw madwarna, il-poplu tiegħek kollu u l-bnedmin kollha li jfittxuk b'qalb safja. Ftakar ukoll f'dawk li mitu fis-slim ta' Kristu u fil-qaddejja tiegħek Carmen Malija u fil-mejtin kollha li inti waħdek taf il-fidi tagħhom. Li inna l-kollu li jidek mis-sirħanin għatina li mal-Verġni mqazzu Alla Marija, ma' San Giuseppe Żewġa, ma' San Ġwan Battista, ma' l-Apostli, ma' s-Saċerdot San Ġorġ Preka, inkun nistgħu niksbu l-wirt tas-sema fis-saltna tiegħek, fejn marħlejak kollha, meħlusa mit-taħsir tad-dnub u l-mewt, insebħuk bi Kristu Sidna li bih inti tfawar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna, bħalma naħfru lil minoħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-midja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek li missier bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan għal-ġisem u bid-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu li għalinna, ġismi huwa ikel tas-sew u demmi u xorb tas-sew. Ħen dawk li jersqu lejh u jirċevuh mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem.
id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Grazie, Signor Allah. Nħobbok, Signor Allah. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Grazie, Signor Allah. Nitolbu. Atinu Alla tista' kollox,
li bitqarbina li għamilna insir nixbħu lil San Franġisk de Salla fl-imħabba u l-ħlewa tiegħu biex nissieħbu miegħu fil-glorja tas-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Infaħru lil Marija, tal-Alla u tal-bnedmin, nula li zibaħanja bil-fer taqlub safin, Marija ħanina, qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed tawlidek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.